Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 38 sa 44. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa omm il-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jenna. Resaq fuqha, ordna lid-deni u d-deni ħallija u minnu fih qamet u bdiet isservihom. Ija u niżla x-xemx, daw kollha li kellhom il-morda kien xkien il-mard tagħhom ħaduhom quddiemu. U qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll ix-xjaten, jgħajtu u jgħidu: Inti bin Alla! Iżda hu kien jeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu, għax huma kienu jafu li hu l-Messija. Meta sebaħ, ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom: jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll għax għalhekk kont mibgħut. U kien jippredika fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għand min tmur bil-problemi tiegħek. Id-dixxipli ta' Ġesu b'mod liberu kienu jmorru bil-problemi tagħhom għandu għax kienu jsibuh lest u kapaċi jittratta kull diffikultà, sofferenza jew marda li jgħaddu minnha. Meta Xmun ġab lil Ġesu id-dar tiegħu, il-kunjata tiegħu kienet imfejqa dak il-ħin stess, għax Ġesu sema it-talba ta' Xmun. Inti tħallih lil Ġesu ikun il-mulej u dak li jfejja il-ħajja tiegħek, il-familja u l-komunità. Ersaq lejh bil-fidi li ju jistenna minnek. Il-qawwa ta' Alla li jfejqek tatik lura mhux biss is-saħħa, imma biex tgħix f'servizz attiv u tieħu ħsieb tal-oħrajn. M'hemm l-ebda problema li hu ma jridx jgħinek fiha u m'hemm l-ebda ħaġa li żommna il-sira li mhix kapaċi jeħlisna minnha. Inti tmur bil-problemi tiegħek għandu fiduċja kompleta fih li hu ser jgħinek. Mulej Ġesu, għandek tinsab il-qawwa li teħlisna u tfejjaqna. M'hemm l-ebda problema jew irbit li int m'intix kapaċi tirbaħ fuqu. Eħlisni biex inkun nista' nservik bil-ferħ u biex inħobb u nservi lill-oħrajn ġenerożità. Għażiża Marija, Sultana tal-ħolqien kollu, idħol għalija int bit-talb qawwi tiegħek biex jiena ngħix b'mod sħiħ wara ibnek fil-kumpanija tiegħek. Amen.